Il-Gvern qed jgħid li jeħtieġ iktar snin ta' studji oħra fuq il-proġett tal-offshore wind farm tas-Sikka l-Bajda li jfisser li tkun ġiet l-elezzjoni li jmiss u l-Gvern ta' Lorenz Għonzi kun għadu qed jistudja dan il-proġett. Il-kelliem ewlieni għall-ambjent, żvilupp sostenibbli u tibdil fil-klima Leo Brincat jgħid li fi frar li għadda il-Ministru Giorgio Pulicino kien qal li t-turbini tar-riħ huma teknikament fijabbli fis-Sikka l-Bajda u l-Gvern kien ħareġ għal beħ bil-prezz ta' 3,000 euro rapport ta' informazzjoni dwar ir-riħ fl-inħawi. Iżda wara li l-ebda kumpanija jew individwu ma xtara kopja tiegħu jidher li issa l-Gvern induna li anke l-fornituri barranin iddejqu jistennew u m'għandhomx jieħdu l-proġetti mħabbra minn Lorenz Għonzi bis-serjetà. Leo Brincat qal li l-Partit Laburista għażel li jibqa' kawtu prudenti f'din il-kwistjoni, imma ma jistax jibqa' siket meta issa jidher ċar li l-Gvern qed iwaqqa' isem Malta ċ-ċajt mal-barranin. Fl-istess ħin qed jitlef tant ħin biex Malta tibda takkwista l-enerġija alternattiva.